dejjem nisma' b'xara dwarek u rrid nistqar biex ngħid li nafek sew. Imma nażel ma ngħid xejn kienet sfida lilna tnejn tgħidli x'kif ma nafx għalfejn illum ninsek. Bħalek lissi fid-dluħ ix-xemx rajt dalma fuq il-ġejjien u kull ma spirajt għalih sar tibna it-tir mar-riħ flok l-iskeda ta' mħabba wens femilek intlif fejn jien sib dinja kisħa ma toffrix kien bħalek lissi fit-dluħ min illum nixtieq li tħossok bħali għadirni kull mument bqajt naħseb fik it-bissima tom f'għajnejk dik il-ħerqa fuq xuftejk jista' jkun m'għandhomx f'idejk jien ngħix għalik.